Nafsi minn Rodianne Vella, għandi 33 sena, nuqgħod il-ħamru. Qed inħossni eċċitata imma preparata għal din l-audition. Jiena l-kant dejjem kien ġo qalbi ġifieri, ngħidli nkant minndu kelli 7 snin u kont għaddejja minn żmien diffiċli f'ħajti u kelli nieqaf għall-perjodu ta' żmien. Imma bis-saħħa tal-boyfriend tiegħi japplika li għall X Factor u rnexxieli nasal fejn wasalt. Applikajt jien, bdejt nirċievi u hekk għattilha ara di eżempju idhirlek. U qalt li x'għamilt, għattilha applikajt lek jien għall X Factor. Jiena ħankanta l-kanzunetta tal-Abba li jisimha Hasta Mañana. U għedha l-qalbi ħafna din id-diska, ġifieri ħanagħmel iktar sforz fuqha biex nagħti performance tajba. Good luck. Thank you. L-għażla tal-kanzunetta li hija l-għażla tal-repertorju ħadd isimgħuni ngħidha tul il-programm kollu għalija hija kruċjali. B'dik l-għażla tal-kanzunetta inti tagħmel konnessjoni mal-personalità tiegħek, mat-tip ta' artista li inti trid tkun u mal-udjenza tiegħek. Kif ukoll iżommli lek innifsek f'perjodu ta' żmien li jżommok trid tkun naqra korrenti ma' żmien, il-mużika hija bħall-moda. Jekk m'intix ħadkun ma' żminijiet, ma tmur żminijiet, iċ-ċanziż huwa li ħadkun nix ħafna, ġifieri li ħatoġob forsi naqra inqas nies li mhijiex ħaġa ħażina. Imma li hija jekk tħall tal dal programm li huwa l-X Factor, l-aspirazzjonijiet tiegħek sinjali li kienu ikbar. Dak huwa l-komment tiegħi. I've got nothing to add here. I think everything that needed to be said was said. I agree with Alex, yeah. Immorru għal-vot, Mela? Alex? It's a no. Le għalija, Rebecca. For me, Rebecca. Rodianne. Rodianne. Skużani. It's a no for me, sweetheart. Okay. Sorry. Rodianne, iva l-personalità sabiħa tiegħek, però le għal-prestazzjoni tal-lum. So when you hear me, darling, can't you hear me, SOS? That was terrible. Kekku jiena I. Impattir l-boyfriend. I've never even heard that song. I have, but it doesn't sound like that. Which album was it? It doesn't sound like that.